Il-komunità tal-Birgu mill-ġdid ingħaqdet tal-attività oħra, din id-darba villaġġ tal-Miliet li se jittrasforma lil ċittà Vittorjosa bl-ibsa ta' żmien il-festi. Dan hekk kif il-ġimgħa tiftaħ Natali għal kollakjo li ma' attività se titrasforma l-eqdem inħawi tal-Birgu b'tiżjin tal-Miliet, wirjiet tal-presepji fosthom fil-Kunsill Lokali tal-Birgu, inkluż presepju life size fil-kantina tas-sorijiet tal-Klawsura kif ukoll villaġġ tal-Miliet u Santas House. Kif jispjega Glenna Ġus, wieħed miż-żgħażagħ parti mill-organizzaturi 1008, għal darb'oħra l-ġirbin qed jispikkaw għaliex ingħaqdu fl-inizjattiva li huma wkoll iżejnu l-faċċati tar-residenzi tagħhom. Stedinna residenti biex jerġgħu jarmaw id-djar tagħhom, però din id-darba bit-tiżjin tal-Miliet fejn insibu l-kooperazzjoni tagħhom assoluta kemm f'dak li għandu x'jaqsam bħala tiżjin kif ukoll nifhmu li attività bħal di tirrigwardja permessi ta' parking eċċetera li toħloq daqsxejn konvenjent li n-nies qed jikkoperaw ukoll magħna. Parti mill-attività se tinkludi wkoll żona mixawla bix-xamat wara li t-temp ħassar l-edizzjoni ta' din is-sena ta' Birgu by Candlelight. Kollox jibda l-ġimgħa fis-sitta ta' wara nofsinhar meta l-purċissjoni tradizzjonali tal-Miliet tkun akkumpanjata mill-kor tal-iskola primarja tal-lokalità u x-xajra Pipes and Drums. Isir ukoll kunċert b'xejn mill-Joy Gospel Choir fil-Knisja ta' Santa Skolastika. L-għada mbagħad il-banda ta' San Lawrenz tagħti kunċert tal-Miliet waqt li diversi bands lokali oħra joffru spettaklu fuq is-swar tal-belt fejn dawk li jattendu jistgħu jgawdu veduti mill-aqwa waqt li dak li jkun jiekol u jixrob ikel tradizzjonali relatat ma' dawn iż-żminijiet.